VIP date oħra l medin da Mattia il-Belt. U l-VIP date tagħna tal-lum hija Maxine. How are you? All right, mux ħażin, okay? Eċitata biex tkun taf ma' min id-date? Iva, li naħseb min jista' jkun. Mxu ħanaraw mela. U t-tieni mistieden tagħna llum huwa John Bundy. Kif aħna? Tajb ħafna laqja taw tajb żgur. Għandek kurżità ma' min id-date, ma' min ġibni? Kbira, ma ifimni biex taqtaħħa momentarja, xum jiena neħu biex niltaqa' ma' kulħadd, ġifieri, il-gost tiegħi. Ġuħ għandek? Ukoll għandi. Mela tlaqna naraw ma' min u x'ħan jieklu. Tlaqna. Ma kontx qed nistenna li ħanseb lilek. Le, ma kontx qed nistenna. Imma għażla tajba, għażla tajba, minn għażlek għażla tajba. Thank you. Ta' ħossni onorat jabbil qiegħda mar-rebbiħa ta' mużika, apparti li hija tfajla sabiħa, nafa ħafna sar milli. L-ewwel darba li rajtek jien fit-2016. 2016, mela. 2016. Mela, meta ħadd sem fil-Eurovision 24. Jien niġi papa taħħa ġifieri dimku Kif int? All right, int all right? Ma tantx nitqajna aħna. Il-programm tiegħek jiena milux. Imma bħalissa x'qed tagħmel? Bħalissa biżi bil-kanti u le? Biżi bil-kant, biżi bix-xogħol, nipprova nlaħaq ma' kollox. Tajjeb. Nipprova nlaħaq ma' kollox, ħeħeb il-programmi wara mużika ovvjament l-impenni jisu Jiżdiedu. Ma kontx qed nistenni ovvjament li ħajżidu daqshekk, ma kontx pjana. Għandi kursità. Kif avviċinat il-kompożitur? Il-kompożitur, l-awtur avviċinani. L-awtur avviċinani. Ija. Kif kienet il-mix? L-ewwel darba li ħdimt miegħu l-awtur u bagħat li qalli nixtieq niktiblek xi ħaġa l-mużika, qatlu jiena m'għandniex qatt ma kantajt bil-Malti. L-awtur Baileys u xogħol. Ija, hemm il-Kalija Baileys. Qatlu qatt ma kantajt bil-Malti, qatlu ma nafx kif ħammur, tipo tiddependux fuq ili ħantikom xi ħaġa li ħatoġobkom. Jisna għabdej xemmen fi għad nifsib dak il-da. Għalli li għatin patax, għalli jissa nazlu kompozitur, għalli inti komdu ma' Siprin, ħafna komdu ma' Siprin, għalli għankajin, għalli mela tajib naħmu flimkien. U għarra toġbok, xek ma toġbok ma nużawix. U ovvjament mal-ewel laqtit nid-diska u jisni ħadċans. U għasanna saw, ma nafx. Kif għasanna? Ħassejtek, kif sabattajt? Mux skom, damma differenti tkanta bil-lingwa Maltija? Ħassejtni differenti u kelli bżonn jisni żjed prattika fuq diction u hekk. Meti fil-ħajja normali qed titkellem bil-Ingliż biss? Len, titkellem bil-Malti. Titkellem bil-Malti għandek titkellem? Ma ċertu kliem bil-Malti anke meta tkantahom ikollhom bżonn ikunu naqra iżjed ċari naħseb. Allura rridu ngħidu li mużika qed jagħti xejra ġdida lil kompożizzjonijiet bil-Malti. Anki l-istili ta' diski li qed ikun hemm f'mużika. Varjetà kbira. Ma kienx normali li kont tismagħhom qabel. Jiena dejjem ngħid li grazzi għal Walter Mikallef ix-xejra tal-kitba miż-żewġa mal-mużika ngħatat differenza kbira. Imma llum hija prova ċara ta' dan raba wieħed kien, raba festival. Mużika l-erbaħtinti, raba wieħed. Ija. Tajb se niklu għajt. Ma nafx, jina bil-ġuħ. Għadek ma tafx għazor, għandek il-ġuħ. Għandek il-ġuħ. ħajġibunna. Imma jina naħseb inta ma nċinti u l-kiela, inti mill- Le, nħobni kol jinta. Nħobni kol. Favorit tijak xinu dik, għalija? Likel tan-nanna, jista' jkun Likel tan-nanna, minestra, il-kuskusu, araba li mimli. Ross il-forn, arrun, il-lasagna, Dawk. Imma fija mbattin. Patata l-forn. Kollu xanħobni kol jena. U għanzi, zaqqi għawis nħosni ġili. Proba nqot l-ura ġili, ovvjament, biex anka taf kif għaddera l-saħti u għal kollox imma nħobni kol. Hemm xi ħaġa li ma tħobbx? Spicy food biss. Ġifri, kollox tikol indjani jew ċiniż. Kollox. Basta ma jkun spicy. Eżatt. Jew xi ħaġa stramba hekk. Le. M'għandekx intolleranzi? Sissa m'għandix. Tajjeb, mhux bħali għax għandi. Għal-ħalib. Il-ħalib? Il-ħalib u l-krem. Vera. Imma ħafna. Urrit noqgħod attent ħafna meta mmur niekol li żgur fl-ikel ma jkunx għandak l-ingredient. Għax nispiċċa ħażin ħafna. Daqshekk ħażin. Imma bħalissa ħafna. Fatt kif jiġu biex jisaqsuna dwar l-ikel li qed ngħidu għax. Mhux jispiċċa jkollna l-waqfu. Imma kollox top mbagħad. Kollox inħobb.
Basta ma jkunx hemm ħalib, irkotta jew krema. U tħobb tipprova affarijiet differenti jekk ma tissifer. Jiena meta nsifer, kull pajjiż li mort dejjem dott l-ikel tradizzjonali ta' dak il-pajjiż. Imma ġieli tmur żmerċ, bħal pereżempju darba kont f'belt fit-Tajlandja jisimha Kaċanamburi u jiena rid nikol l-ikel tradizzjonali. Fej kont fil-lukanda kien l-ħaqala il-restorant u kien għalli da mur f'da restorant hawnhekk max-xatt, għalli tara kemm għandhom ikel tradizzjoni jiena mort u ma taqrax bil-lingwa tagħhom, ma taqrajiex u li jitkellmu bl-Ingliż tajjeb kienu u għattu jiena rrid nikol xi ħaġa li hija vera tradizzjonali. Niftakar kien ġab li portable barbecue hekk bix-xemat taħtu u fuq u kellu ħafna tazzi minn daw il-mija u kollha bid-dips differenti u kien hemm daw il-biċċiet tal-laħam fuqhom hekk u jiena da beda jsiru taf inti meta jġibulek friżib da. Dejt naqbad u nbillu niekol u kien vera tajjeb, veru kien tajjeb. U mbagħad meta spiċċajna fil-għaxija kont ma' ħabib tiegħi ieħor Malti ma' Chris Baldacchino meta morna l-lokanda ir-receptionist li qalilna bih għalina mortu ħadtu pjaċiri għaliex kilt traditional. Għatlu x'inhu x'ismu ma nafx. Għatlu ma kien bil-barbecue, għatlu u t-dipja. Oh, very nice. Very good, nice, big cockroach. Big cockroach. Cockroach, Mux laħamat kien. Wrdien, ok, natu wrdien kbir, daqsek, iswa laħam kien. Għaxu ma jnaħħolhom is-saqaj, jiexu dak da, fimni. Ja, u kien tajjeb. Kien tajjeb, kiltu ma wara laqalli ta' għamilt il-lejn l-passagġa fil-kamra. Għajer ma tlix l-istoria qabel. Mela, u darba oħra mort, darba oħra kont f'pajjiż, darba kont l-Indonezja u kilt l-Indonezja kilt is-Serb. Is-Serb, imma xejn differenzi għax qed ikol ġiġa ta' ġifieri. Xejn ta' barra minn hawn. Jien naħseb li żjed ħaġa li kilt stramba pigeon. Beċċum, ma dak anke Malta nagħmluh. Ma dik li żjed ħaġa li. Meta kont żgħir. Ma nerġax noħħod. Meta kont żgħir in-nanna tiegħek kienet tagħmlu il-brodu tal-bċieċen, il-brodu tal-bċieċen tal-ħamim. Le? Le, sakemm ma jkunux annimali domestiċi. Jiġifieri dejjem bil-biża meta tmur f'pajjiżi fejn għandhom ikel tagħhom bħal kelb, pereżempju. Isajru l-kelb. Dawk le, dawk m'għandekx ċans, rid noqgħod sebgħinejn u nibqa' nsaqsi sakemm nkun ċert li dak l-ikel. The croquet. Thank you. And so we have some. Oh, how nice. Thank you. Thank you. U warajja Maxine u John għadhom qed jiddiskutu u jieklu dak li joffrilna da Mattija li kell vera jidher tajjeb. Sadatant ħana infehmkom x'inhi il-date tagħna. Aħna ntuhom tablet u ntuhom stampi biex ngħinuhom u nġeluhom jiddiskutu ftit is-suġġetti li nixtiequ jiddiskutu aħna. Tlaqna ħana. Aw xaw. Mela, ħaneqilbu. Stampa. Alkohol. Da mhux ħabib tiegħi. Le? M'għandix niddiskuti fuqu. Qatt ma doqtu, qatt ma missejtu, qatt ma doqtu. Ħajti naħdem fin-night clubs, jiġifieri u f'xoqgħu qatt ma missejt qatra alkoħoli. La fiex birra, la tazzambit, la whisky qatt ma missejt xejn. Jiġifieri ma nafx x'inhi raġuni mhux ħan nispjega għax m'għandix spjegazzjoni għaliha, ġifieri. Għal saħtek tajjeb żgur. Ġej minn familja li kulħadd jixrob l-alkoħol. Illa min. Forsi għalek, forsi. Min jaf. Minn meta. Però naħseb tant rajt nies isiru zibbel bl-alkohol li probabbilment affettwaw li il-psikoloġija tal-alkohol. Jiġifieri m'għandek ċans li mmissu. U kulħadd isaqsini, ma kif jista' jkun ma tħux drink? Le. Xej. As whisky. Xej. U min ikun xorob u jkollu dik ir-riħa u jkun viċin tiegħi jgħidha nwarrab ukoll biex. Jiena r-riħa tal-birra di għani. Ma nafx raħa fiha, ma nafx toma fiha. Darba jkun ċaħat ħdejja birra tal-birra. Darba ridu ninduqa u ġabu li fl-ixkun birra non-alcoholic, imma it-toma tiegħu ma kienet pjaċevoli xejn. Kienet morra. Acquired taste, It's an acquired taste. Kollox naħseb. Kull tip ta' alkohol huwa acquired taste. Ma joċ għalija. X'għan niżjed. Għana dan ejwa, da seħbi. Da seħbi, da l-partner tiegħi. In crime, in everything.
Mickey Mouse. Min dejjem nħobbu l-Mickey Mouse, minn meta kont żgħir. Anka jien jaġeb. Imma hemm forsi xi ħaġa li mhux dejjem tkellim dwarha. Il-Mickey Mouse sirt inħobbu għax jiena il-karattru favorit tiegħi huwa Topo Gigio. Topo Gigio, taf x'inhu Topo Gigio? Il-Topo Gigio huwa l-Mickey Mouse tat-Taljani. Ok. Konna nara fuq il-television, dal-pupu jitkellem u jċaqlaq. U għad nisallum fil-fattek tara il-WhatsApp pik tiegħi. Topo Gigio. Topo Gigio. Issa mur nara x'inhu da Topo Gigio. Hobbhom l-annimali. Ħafna. Jien m'għandix kelli. Jiena kont nibża minnhom, ħafna kont nibża minnhom. L-annimali, u l-klib, tates, u familja kollha insomma kollha konna nibżaw minnhom. U darba minnhom għadna le ħanġibu papi, ħanaraw kif ħammorru, ħanibdew nidraw il-klib għax kont ħossni imbarazzanti taf kif immur ċaħat nidhom sari nibżaw il-kelb, jew sari nibżaw nqattu. U mhux ħaġa sabiħa f'verità annimali mhux ħemlu x'ismu sakemm ma jkunux ovvjament il-karattru tagħhom. Papaj ħobbhom mill-annimali. Ma kienx, ma issa għandna tnejn. Spiċċajna b'żewġ klieb. Żewġ klieb? U kieku għandna ċansarija u minġibu żjed ukoll. Għaliex X'semmejtu? wisq kumpanija. X'semmejtu? Louis u Pixie. Għandi Shih Tzu Louis? u Pixie. Għandi Shih Tzu u Pomeranian. Pomeranian dawk iż-żgħar huma. Ma dak għandhom antipatki dawk il-klieb. Imma di orrejta. Di orrejt. Ġieli taqbad twerzaq fil-għoldu. Għandhom jisom ħafna arja. Imma- Tal-ma jkunu żgħar jisom ħafna arja. Aha. L-tifla Imma tiegħi xemlu ngħidilha konfidenza jien. ma' xulxin. Jek ngħidilha, eżek Pomeranian, Samira ngħidilha. Għax iktar miżgħir iktar tagħmel arja. Taf li inti tal-but jew Pomeranian jagħmel l-Alsatian? Jagħmel għalih. Jien għandi Shih Tzu hekk ukoll, Għandu l-arja hekk. Eh, Ka biex Shih Tzu boy Boy. u l-Pomeranian girl. Le, jiena kellt mandina kelli boxer u mitli, mbagħad wara il-badi kien jismu, għad ġibna l-nina, Persian cat, da meta għandi 13 sena, u mititli fil-Christmas, eżatt fil-Christmas present. Kien. Vera, għamil Christmas ħażin ħafna. Issa, xejn. Għax għamilt ħafna ġranet dawn minħabba fiha. Kienet il-best friend. Kollok connection. Best friend, Ma kelli kontx connection naħsum li kollok connection daqshekk bon daqshekk sew ma' annimal. Qabel, ovvjament, ma kienx annimali. Għana law xaw iżjetta. Għajdin naftik bandi. Jiena esperjenza twila għandi fil-qasam tal-imħabba ġifieri illi miżewweġ 35 years. How nice. Għajt mal-mara meta kellha 18, ħallitni nistennija sija Aha. u jiena għax konti blaħ għat nistennija sija. Għajt maħħa, uħriġt maħħa bimħatra. Aha. Yes. Jiena kont nkun ġoħanud fl-ħal il-ġdid ta' Mario Morales, taf minnu Mario Morales inti? Iva. Il-ħanud tiegħu. U aħna konna ħbib 5 ġonijiet. John. Anka missieri John. U kolla kull jom differenti, sintendi. U il-mara tiegħi kienet taħdem fl-ispiżerija tal-familja bib ma tal-ħanud. U kon ngħidilhom jiena ma dirit noħroġ. Jgħidu li m'għandekx ċans, għax darba l-oħra saqsija John liħor, għaltlu le, dak vera kien gustus, ġifieri. Għattilhom jien nagħmlhom ħatra li jien insaqsija u tgħid li huwa. U hekk għadu fil-bib, kollha minnha mħatra ta' 10 liri. U kienet qed telaq il-bib tal-ispiżerija mort fuqha, qed tela sorry ta' inti għandek fejn tmur il-lejla? Għalt li le. Għattela trid immorru drink? Għalt li mhux xorta? Għattela li mhux xorta. Iva jew le, għalt dawk qed jisimgħuha hu. Għalt li Iva u rbaħtilhom 40 lira. Serraħ rasek li ħadithom li kollha. U winna 35 years. U taf bl-imħatra, ovvjament. Le, issa ta' reċenti saret taf. Ma zammejta segreta l-affari. Ma tajjeb marret l-ewwel date. Tarif, l-ewwel dejt iskanta ta' fej kienet l-ewwel dejt ta' fej morna namlu l-visti.
Tamlu l-bit. Għax kienet ħames ix-xirka ma tal-daħna. Fil-wara drink mortu d-duru. Le, morna minna l-vis li mat morna minna ħadna drink. Ma kellna ħafna avventuri ġiviri l-sbieħ. Inti, il-love life tijak. Li mal-arrest tijaj 6 snin? Kemm ilek? 6 snin. Lallu, u għat għandek 24. Ta' 18 it-għajt miħaw n-bol. Rajtek? U kien kallu 22. U kol kanna funny encounter. Kanna ħabiban komuni. U kont naf li di ħabiba miegħu u kont naraħ fil-Instagram u hekk, u ritratti magħha u ovvjek mi joġobni u kien għalli l-istess. U darba minnu meda barra qatt ma kont kellimtu, qatt. U qatt ma kont rajtu face to face. U għedin barra jien ħbib tiegħi u nirċivi messaġġ minn għandu. Għalli, let's play a game, Find Herbert. Find who? Find Herbert u ġifiri. Ġifiri daħal bil-konfidenza mal-ewwel. U jien qed ngħidu ma dan fi. Nerġgħu b'xaħatek naqa' weird. Għal konna nżibuhom jien ħbib tiegħi jisbinek. Ikunu naqa' U insomma morna post jien ħbib tiegħi u mbagħad spiċċajna posti ieħor jkun hemm. U mbagħad minn hemm ovvjament intqajna u ovvjament għalli li kienet ċajta li batli. U fajna nħorġu flimkien. Jismu Herbert? Herbert jismu. Mux komuni. Mux komuni. Vera. Inti naħseb darba tqajt miegħu kenna engagement party ta' Marzja. Ta' Marzja, narraħkom maħħom kun Marzja. Vera? Illi ma naraw, da tifla jasra kemm kibret. Mija. Vera ħelwa, vera kustuża. Ma rridix kellimni nara. Le. Ma rridix kellimni. Propja, ħbib ta' Herbert huma, kienu. Kienu fl-istess grupp. Malta tanti zaħra, li minnaw jgħamilem, sessi il-ġaħat Vera. illi kun ħabib komuni kwa. Eżatt, vera. Ħabiba kena komuni, mbagħad isek. Pers li baru. Imma inti kont ħababa ta' Marzja jew? U ta' kienu ta' Marzja, u ta' Isaac, ovvjament. Kienu fl-istess gruppa. Tajjeb il-kele. Ħafna tajjeb. Jena tini hops. Vera nħostu kolla. Issa jena mux xi wieħed li nfittex ta' tip ta' ikel da. Vera? Le, mux semmur għalih, mux semmur ximkien u nordnaħ. Seafood. Imma jekk ikun hemm niklu. Jiena aktar mixħud fuq. L-ikel Taljan, nħobb l-ikel Taljan. Nħobb il-laħam. L-ikel Taljan, U l-ħut. l-aħjar. Nħobb il-laħam u nħobb il-ħut. L-ikel Taljan. U meta mmur l-Italja. Jew xew ta' television. Kif bdiet l-avventura tiegħek f'television? L-avventura tiegħi f'television bdiet meta kelli 9 snin. Mami. Jiena kont meta kelli 9 snin kont nippreżenta programm televiżiv u programm għat-tfal. Kien jismu Studio għat-tfal. Kien imexxih Filip Farrugia-Rondon, David Azzopardi u Renato Ġus Piscat. Kien hemm Hector Bruno, kien hemm Marbek Spiteri, u minn dak iż-żmien qatt ma ħares lura. Ħajti dejjem ridha tkun marbuta mal-medja. Mal-medja. Meta kont żgħir, pereżempju, qatt ma kont nilab toys bħalma kien ilabu tfal oħra. Jien ma kontx mmur nixrib ir-rota jew mod. Toħobbu l-ballun, nħobb ir-rota. Ma kont nilab xi radio, jew xi turntable, jew xi microphone. Kont noqgħod naqbad in-nemel. Nagħmilhom ġo vażett bil-ħaxix. U noqgħod nara n-nemel idur noqgħod nagħmel dokumentarju fuq in-nemel. Nirrekordjah. Jew kont naqla il-biba ta' wara tar-radio, indaħħal wuxxi ta' baġiet nitkellem fir-radio. Hekk kont nagħmel. Kif bissejt mal-kant, tajt? Jiena bdejt inkanta meta kelli 6 years. Iżgħar propja, bdejt il-lessons tal-kant meta kelli 3. Issa minn dejjem kont minn dejjem kont mbagħad meta kelli 6 tħall ġo kors fis-sajf fl-Oxford Summer School. Kien hemm dal-kors jismu Starter Pack u kienu jagħmluna kollox. Kant,
għamilna music video. Meta kien l-ewwel darba li tel fuq it-television? Naħseb dak iż-żmien. Ta' Dak six. iż-żmien, għax kienu għalmuna minn kollox, kif nidru fuq it-television, kif nitkellmu fuq it-television, vera kienet. U niftakar, mhux naħseb l-ewwel sena, t-tieni sena ħaduna fuq it-television biex inkantaw diska li ktibna u għadda s-sajf. Tiegħek kien jisimha Summer Has Come. Summer? Summer Has Come. Summer has come. Kelli sexy sa Tħobbu s-sajf fuq kollox. Snini nofsum kelli fuq dan music video. U b'dan dilu għadar bil-kantajt fuq television, insejt il-klim. Insejt il-klim kompletament. Ovvjament kien hemm il-ħbib tiegħi hemmhekk daw tal-korsi, kont li żar waħda kelli six, il-fija kollha kienu ħafna kbar. U kollha bdew kantaw miegħi biex forsi niftakarhom. U xejn telqulek. Telquli u live. Somma tiġi tali, mhux li Tiġri, tiġi normali, kulħadd. normali. Ma Tiġri dik kienet l-ewwel esperjenza tiegħi. Tiġi l-istil l-kbar fil-qasam tal-kant. Jien, per eżempju, jien inħobbu television. Ma kieku xi ħadd ikollu, per eżempju, ġanni nażel gjotina, għidu l-isma'. M'għandekx triq oħra, tittażel, jew radio, jew television. Nażel ir-radio. Vera? Ej. Għala. Għax ir-radio itini iktar enerġija, itini iktar spazju fejn niftaħ u noħroġ l-idea tiegħi. Il-television għandek ħafna restrizzjonijiet. Tkun libes, tkun eżatt, tkun. Aħseb bħala n-nisa. Id-qodrom xar. Jiena għalhekk nirringrazzja lin-natura, ringrazzja l-ommi u l-missier li ma ġabunix tifla, ġabuni tifel. U jien ħepi ħafna li jirraġel. Ġifieri, għax tant għandkom affarijiet li tżdoqodu wassa tagħhom, tkunu puntwali fihom illi le. Yes, very Yes, good. thank you, very much. thank you. Nżommu nqas spazju. Għalli ġej. Xejn? Nżommu nqas spazju għalli ġej. Ejja, ma xorta. Xanna naraw xan nizjiet għaw jew? Ija. Għanna naraw da xej. Xie preparawna daw. Inspire. Mi ispirati? Il-mama l-papa jinspirani ħafna jien. Ovvjament il-mama matul ħajjita kalmetni ħafna affarijiet li nipprova nibqa' nżomm ġo moħħi u nibqa' nimxi magħhom. U l-papa għalija huwa l-hero. Jispirani ħafna, jgħin ħafna, jagħmel ħafna volontarjat, ġifieri kollox. Jgħin ħafna lin-nies madwaru, lill-familja, lill-ħbieb, kulħadd jaf li hemm Jonathan biex idur fuq taf kif u dak namra ħafna u anka il-work ethic tiegħu namra ħafna. Jien l-istess tajna kemm il-mama u l-papa tiegħi m'għadhomx magħna bħal mama tiegħek, jiġifieri il-papa ilu issa 6 snin, il-mama sentej. Jiġifieri u huma kienu n-nies illi f'ħajti spirawni biex anke fejn wasalt. Meta kont ħafna żgħar, kont ingor għal priski, għax hekk konna ngħidulhom. Meta kien jiġi biex jgħidli xi ħaġa l-papa. Ħajerġa' jibda jippriska. U min kien iżjed strict? Min kien iktar strict il-papa. Però kien strict mhux b'dixxiplina forzata ngħidula, kien b'dixxiplina direzzjonali, jiddiriġik. Mbagħad kien jgħidli jekk jien qed ngħidlek x'inhu l-aħjar, issa għażel int. Pereżempju kellu ħafna momenti fejn kien jgħidli kliem li dak iż-żmien meta tkun dak żgħir ma tifhmux. Ma bad meta tibda tikber u tibda matura, tibda tgħid kemm kellu raġun. Darba meta kont ħafna iżgħar kelli xi 15-il sena kien qal li ejja lawn kelmek. Kont għandi kif għamilt xi ħaġa ħażina l-iskola niftakar. U qal li jiena nippermettilek tagħmel miżbal kuljum. Intitolata l-jum. 100 mistakes, you can do them. Ma qatt ma nippermettilek tirrepeti l-istess wieħed. Dak ma jibqax żball, dak jiġi vizzju. U meta kien jgħidhom li dak iż-żmien tkun għadek żgħir 15, tkun għadek iblaħ moħħok biex tiġri barra, moħħok biex tittanta xi tfajla ta' 15 u 16, għalla volja għadhom tien ma kelli l-ewwel tfajla, ma insomma. Għax dejjem kien moħħni fil-mużika. Ma tkunx tifhimhom, mbagħad meta tikber tibda tirrealizza kemm fil-verità kellu raġun.
Jiena msir ta' ftit kliem mbagħad. Eħe, Ta' ftit kliem imma bħarsa mbagħad jgħidlek. ikun spjegalek kollox. Eżatt. L-għora l-mama kienet kompletament differenti. Apparti li l-papa kellu moħħu tal-miftuħ u konna niddiskutu miegħu kollox. Il-mama iktar the loving, cuddly mami. Kienet mamula żgħira fis-sajs bħat tifla tiegħi. Min jaf kemm konna naqbdu għajnu hija nerfa' għan tal fuq il-bank tal-ċina. Kienet issa toqi fidejna l-mama tagħna. Imma għalhekk kienu żewġ karattri li ffurmawlna ħafna direzzjonijiet tajbin, għax il-mama kellha karattru mod. Dali titgħidlek isma' titlob titmur il-qudies, kienet tallimna kif titgħallem kif tħobb il-ħaddieħor u l-karità u li titħossib minn unqas minnek. Il-papa kien iktar tina formazzjoni iktar ta' disciplina, ma mhux disciplina forzata. Dak li suppost għandu jsir. Insomma, illum tirrealizza li dawk il-pedamenti ħadmu ħafna. Veru jew le? L-eżiet importanti naħseb. Nasban koħti tispirani ħafna jiena. Oħtok? Oħtok iżgħar minnek Iżgħar imma. minni, Mhux biss tispirani, imma ċertu affarijiet inħoss li rrid nagħmilhom anke biex nejna u inkajtejni ħafna jekk ċertu affarijiet sirna nagħmluhom ma' xulxin. It-tiket kefa. Isna jew sibna ftit żgħira mill-mama f'xulxin li Il-probabilità sibtu lil xulxin iktar meta naqsat il-mama. Iva, dal-aħħar iżjed, dal-aħħar issa għalqet 21 Għax iktar ma tikberu. immatura Ma tantx hemm differenza bejnietkom, ġifieri 24 u 21. Isna, anke l-affarijiet li anke fl-iskola u hekk isna nippuxjaw il-xulxin u fl-istess ħin nippruvaw naslu sa dak il-punt għal xulxin ukoll. Post ma jiena nagħmilha wkoll. Taf kif? Nserten għatnejn għajdu jina għunna sabda ħajkollom kon iktar minn program wieħed biex jalquq tal-program, naraw xaw iżjed. Ranġa, meċi. Thank you għaldinna, meċi. X'mużika tisma'? Jiena inħobb nisma' ħafna pop, inħobb ħafna nisma' ħafna ballads. Jiena l-emozzjoni tiegħi joħorġu waqt li qed nisma' il-mużika. Ġifieri jekk imdejqa, jekk kuntenta, ġust nisma' il-mużika u nisma' l-lirika tal-mużika u hekk noħroġ l-emozzjonijiet tiegħi. Jiena persuna kif tajda? Emozjonali. Emozjonali ħafna u naħseb il-mużika hija l-mod ta' kif jisnu jien irrilassa. Inħoss li xi ħadd qed jifhimni ta' Le jiena ma tantx nisma' pop u ma tantx nisma' ballads. Le. Le, nisma' ma mhux li ħammur mhux noqgħod nisma' l-pop. Le. Le, imma għax jien aktar orjentat fil-roots tal-mużika rock. Blues, jazz, funk. I love blues u jazz. Imma l-mużika li hija id-doza tal-enerġija ta' ħajti. Jien mingħajrha ma ngħix. Jiena l-ħin kollu nisma' l-mużika. Jien mhix inqum eżatt. Kif inqum l-ewwel ħaġa li nagħmel mużika. U t-tip ta' mużika li ndoq torganizza l-ġurnata, il-burdata. Estra. Ifilni, da kull ġurnata meta tqum inti qatt ma tqum l-istess. Dejjem tqum differenti, jew forsi jkollok ħsieb qabel li torqod u tqum mill-ewwel tmur ġavi, jew forsi jkollok lejl ma tantx tkun irqad tajjeb. Allura tkun ftit iktar maxxex filgħodu. Allura meta nkun f'dik il-burdata, immur u fittex mużika li tkun qawwija. Estra. U matul il-ġurnata m'hemmx ħin wieħed kwiet li ma hemmx mużika. Il-mużika biss kollu għaddejja. il-mużika tieqaf meta Jiena niġi distracted ħafna mbagħad, pereżempju waqt ix-xogħol u hekk ma tantx jaraw nisma' l-mużika jew hekk. Jgħidu li x'kien. Inti tipo l-unika waħda mingħajr headphones imma niġi distracted ħafna waqt li qed nisma' xi ħaġa. Le jiena ma kif meta kont nistudja, meta kont nistudja bil-mużika. Le. Niġi inqas distracted jekk ikun hemm xi ħadd jitkellem ħdejja jew ikun għaddej xi series waqt li qed nistudja ġieli ħafna drabi jekk nagħmel. Nħalli series għaddej ma qox nagħti każ x'inhu ma jgħidu, ma l-mużika kienet kont niġi distracted. Kont iżjed inkonċentra ovvjament fuq x'qed nisma' milli x'qed nagħmel. Jien anke fil-karozza bil-ħinijiet indoq mużika differenti. Pereżempju hekk qed insuq fil-għaxija. Fit-tard indoq blues jew jazz. Fit-tard jien naf tkun mort xi xitiġ x'imkien u ġej lura f'xi satejta filgħodu se li d-dar.
jew blues jew jazz. Jekk ikun qed insuq il-mutur pereżempju jkoll il-headphones ġol helmet. Ndoq mużika rock, ndoq ZZ Top, ndoq Led Zeppelin, ndoq naf Deep Purple, għax imbagħad dak id-drive hekk il-mużika tieni l-ankatura. Toroq m'għandniex fejn suq il-muturi imma dik. X'ħadd favorit tiegħek fil-kant? Min għandek favorit? Favorit tiegħi, nħobb nisma' ħafna. Tal-mument, pereżempju x'ħadd tal-mument. Adele li jena waħda li teqfa. Toġobna ħafna. One of my favorites. Yes, toġobna. Xi 5 snin u għart nara fl-aħħar Right, koncert alive? li għamlet bit-tour. Kienet waħda mill-isbaħ esperjenzi ta' ħajti. Dik u Coldplay. Coldplay rajtu. Coldplay rajtu. Marna narawhom darbtejn. Issajna fid-dinja mużika moderna tal-pop. Joġobna ħafna Michael Bublé. Oh, I love Michael Bublé. Sa- It's very veru- jazz, but eh? very blues. Very jazz. Għaxu, u jkanta ħafna classics. U dawk l-standards li jkanta joqodulu perfetti. Hemm ħafna jgħidulu il-Frank Sinatra modern. Jiena naħseb li Michael Bublé aħjar minn Frank Sinatra. Ekk nemmen. Jġobna ħafna. Għax Frank Sinatra kien kantant u kien entertainer, imma kien iktar entertainer mill-li kantant. U ma sarx kantant għax kien kapaċi jkun kantant, sar kantant għax għamluħ kantant. Michael Bublé wera l-kapaċitajiet tiegħu anki l-kontroll tal-vuċi, per eżempju għed mill-iktar vuċijiet maskili li jaffaxxinawni ħafna huwa Tom Jones. Tom Jones. Il-vuċi ta' Tom Jones hija ta' barra minn hawn. U mara Jennifer Hudson. Jien naħseb li mawx Kelly mara. Clarkson. Jien naħseb mawx kantanta oħra għandha l-vuċi li għandha Jennifer Hudson. Kelly Adele toġobna Clarkson. ħafna. Kelly Clarkson viċin. Viċin ta' Jennifer Hudson. Kelly Clarkson. Jiena waqt li kelli sensiblek video tara il-Jennifer Hudson tkanta ma' Tom Jones. Iż-żewġ vuċijiet illi Istra. Li għatna rejtu zgur. ma rajtux dak kienu qegħdin jagħmlu il- Thank you. Thank you. We need one shot. Thank you very much. Wow. Some mashed potato this. Oh, nice. Għadduqu? Le, jien kont sa sekku xħatiklu kollu. Le, mux għaniklu kollu zgur. Fil-kas induqu tibżax. Ġiġa, Għax jider sabiħ, ħajsbaw bil-konċa, le, jider sabiħ. Eh? Ma ġablekx marfa. Mela, Ej, marfa. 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 Tajjeb. Inta għandek fakkat toħramma. Ġib għan prova. Issa hu bieċa laħam minn tijaj, ta' kol, metti. Naraw. Nara gwanċale maħħa. Ejwa, mill-gwanċa. Nara li- Xaħseb, għan prova ħina. Ġib il-furketta, tal-ek bieċa laħam. ħana. Tini furketta tijaj. Thank you. Wow. Isma, naħseb ħer nikkonkludu biex niklu bil-kwiet, għax inkella nqogħdu niklu. Bil-kerġu ħallera. Spiċċajon nitfa' fuq eklu titfa' fuq. Vera, vera. Tajjeb. U we have to Ħadd enjoy pjaċir the ħafna. beautiful food. Okay. All right? ħafna ħad gost. Nawguralek iktar suċċessi. Thank you. Thank you Dik ħafna. ikollok żollajnuna tiegħi. Thank you. Naf Ċerti li dejjem. dejjem dejjem. Selli li għal-papa tiegħek, Insejfik. teħtanni għalija u għal-oħtok. Insejfik. Niklu? Niklu. Tlaqna. Niklu. Grazzi.